Li Rihanna tilbes xi ħaġa mhux tas-soltu mhijiex aħbar iżda ta' min jinnota illi l-band Crocus li kienet popolari immens fis-snin 80 hija magħmula minn 6 membri fosthom il-Malti Mark Storace. Storace li llum għandu 39 sena kien il-kantant prinċipali ta' Crocus. Min barra li kien jikteb il-lirika ta' diski tal-grupp. Leħen Storace huwa distint tant li spiss ġie mqabbel mal-kantanti prinċipali ta' bands bħal AC/DC u Led Zeppelin. Il-band Crocus ġiet ifformata li Svizzera u kisbet suċċess speċjalment fl-Amerika ta' fuq fit-tmeninijiet. Min barra suċċess mal-Crocus, Storace kiseb suċċess individwali wkoll. Fost oħrajn fl-2001 ħasem fi duetti organizzati mill-mibki Luciano Pavarotti bejn kantanti tal-opra u dawk tal-mużika moderna. Iżda fiex tidħol Rihanna, il-kantanta minn Barbados f'dan kollu. Siti li jispeċjalizzaw f'aħbarijiet dwar ċelebritajiet huma tal-ħsieb li wara kollox kulħadd irida xi ftit tar-rockstar u Rihanna mhix eċċezzjoni. Il-Flokk li Libset fl-ewwel dera tagħha ftur li qed tagħmel mar-rapper Eminem huwa ta' meta Crocus ħarġu single Midnight Manic bħala parti mill-album The Blitz. Ħafna issa qed jistaqsu jekk Rihanna se tkompli ttur bi flokkijiet tal-Scorpions jew forsi Iron Maiden.